F'ċeremonja emozzjonanti u mimlija tama, l-Aġenzija Setqa irrikonoxxiet diversi stejjer ta' suċċess li twildu minn ġlieda kontra kull tip ta' dipendenza. Id-direttur ta' Setqa, Charles Sherry, qal li bil-ħidma tal-professjonisti fih dan l-Aġenzija, il-vittmi u l-familji tagħhom qegħdin jerġgħu jsibu l-paċi u l-kwalità tal-ħajja li qal hija l-aqwa ħlas għal kull professjonist f'dan il-qasam. Fl-aħħar mill-aħħar il-persuni kollha li jkunu għaddejjin mill-problema ta' dipendenza tkun xi tkun id-dipendenza qegħdin hawnhekk ġewwa Santa Marija jew f'kwalunkwe servizz ieħor ta' Setqa biex proprju jelbu din id-dipendenza u allura għalina s-suċċess ma jwassalx biss lil dak ir-resident jew lil dak il-klijent imma wkoll il-familjari tiegħu li fl-aħħar mill-aħħar jgħix dan it-traġitt fit-tajjeb u fil-ħażin magħhom ukoll. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti faħħar il-ħidma kontinwa ta' dawk kollha involuti u enfasizza l-importanza li nkomplu ngħinu lil xulxin fil-vjaġġ lejn irkupru sħiħ. Matul is-serata ngħata wkoll rigal kommemorattiv lill-President ta' Malta kif ukoll il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Pittura magħmula mir-residenti tal-komunità Santa Marija. Din il-pittura tirrappreżenta b'mod simboliku il-vjaġġ mid-dlamijiet tal-uġigħ u l-iżolament li jġibu magħhom id-dipendenzi lejn kuraġġ u rkupru fejn il-persuna tista' tilħaq l-aqwa verżjoni tagħha nnifisha. Il-Ministru Michael Falzon qal li dawn l-istejjer mhumiex biss ta' ispirazzjoni imma wkoll ta' tama. Saħa għal ħidma kontinwa biex ħadd ma jibqa' lura għaliex qal li kull min ikun qiegħed ibati jixraqlu ċ-ċans li jibda mill-ġdid. Il-President Miriam Spiteri de Bono qalet li din is-serata mhix biss isservi bħala tfakkira ta' kemm huwa possibbli li wieħed jerġa' jqum fuq saqajh imma wkoll bħala ġieħ lejn dawk l-entitajiet li b'dedikazzjoni u bl-użu tal-għodot ipprovduti mill-Aġenzija qegħdin ikomplu jagħtu sehem konkret għal soċjetà aktar b'saħħitha u ħielsa mill-vizzi. Waqt iċ-ċelebrazzjoni dawk preżenti ammiraw wirja ta' arti preparata u mtella mir-residenti tal-komunità Santa Marija.